Gvern ġdid nazzjonalista kommess li joħloq impjiegi ibbażati fuq il-kwalità. Matul il-jum tal-ħamis il-kap tal-Partit Nazzjonalista żar il-kumpanija Lufthansa Technik Malta li taħdem fis-settur tat-tiswija tal-ajruplani. Hawn Bernard Gregg segwa mill-qrib ix-xogħol tad-diversi impjegati li jaħdmu ma' din il-kumpanija, kif ukoll apprentistati li qed jitħarġu biex jidħlu f'dan is-settur speċjalizzat. Waqt din iż-żjara Bernard Gregg spjega li din il-kumpanija hija parti essenzjali mill-industrija tal-avjazzjoni li hija industrija b'saħħitha fl-ekonomija ta' pajjiżna. Bernard Gregg sostna wkoll li din hija industrija li l-Partit Nazzjonalista dejjem emmen fiha għax toffri impjiegi ta' kwalità u salarji tajbin. Fost oħrajn ukoll hawnhekk tara biċ-ċar il-possibilità dak li ilna ngħidu aħna u li dejjem emminna fih l-innovazzjoni, t-teknoloġija li ġġib flimkien allura ħiliet varji kif ukoll ħiliet li għad niskopru għax il-bniedem dejjem javvanza li b'dan is-sens allura industrija bħal din u oħrajn mhux biss jistgħu jkompli jsaħħu ma nistgħu nweldu industriji u setturi ekonomiċi oħrajn li aħna m'għandniex il-biżanzi għandna l-kuraġġ li nistgħu mmorru għalihom u nagħtu lil pajjiżna lil ħaddiema tagħna aktar opportunitajiet. Min-naħa tagħha Marija Ċilja, il-kap eżekuttiv tal-Lufthansa Technik qalet li s-sigurtà u l-kwalità jibqgħu il-prijorità tal-kumpanija. Spjegat ukoll li l-kumpanija qed taħdem kollaborazzjoni mal-MCAST fejn 16 student qed jieħdu kors konċis ta' sena li huwa maqsum fuq 6 xhur studju teoretiku u 6 xhur ta' prattika sabiex joffru impjiegi ta' kwalità. Aħna urrejna l-operat tagħna u x'namlu bħala ħaddiema tagħna. U dan huwa importanti għax urejna wkoll l-kontribut li qed nagħmlu fl-ekonomija tagħna u anke l-impatt fuq is-settur tal-avjazzjoni bħala l-ikbar MRO aħna ġewwa Malta. Jiena kburija wkoll bil-tim tagħna u d-dedikazzjoni kollu tagħhom u nkomplu naħdmu flimkien biex noffru prodott tal-aqwa kwalità u nkomplu nkabbru l-ekonomija Maltija. Il-kumpanija Lufthansa tħaddem mal-500 persuna, kumpanija li qed timbutta mudell ta' xogħol li jitħaddem b'mod kompletament paperless bilan li jilħu l-miri tagħhom ta' sostenibilità. Id-diriġenti ta' Lufthansa Technik Malta spjegaw ukoll li huma jimpjegaw ħaddiema minn 26 pajjiż differenti, fil-waqt li 16% tal-ħaddiema huma nisa. Waqt din iż-żjara l-kap tal-Partit Nazzjonalista segwa wkoll kif issa inspection tista' ssir permezz ta' kol virtwali ma' persuna li kienet f'pajjiż differenti. Dan hekk kif din il-kumpanija tagħmel użu tajjeb tat-teknoloġija u s-simulazzjoni. Fil-Lufthansa Technik Malta Bernard Gregg kien akkumpanjat mid-Deputat Nazzjonalista Ryan Kallus.